għalix etta rawni li bezda s-exportif il-lum. Irraġuni, għax il-lum għan itkelmu fuq gadget li jintuża ħafna fl-sports ta' kuljum. Qudiemi, għandi l-apparat li għandi bżonn biex nagħmel diġirija. L-ewlet għandi bżonn parżarbun speċjali li tista' jagħmel l-biċċa xogħol. Għandi MP3 player, transmitter u receiver li jinqabad mal-MP3 player u strap biex tista' nżomm l-MP3 player ma' idejha waqt li qed niġri. X'inhu l-passi li narid nieħu qabel ma nibda diġirija teknoloġika? L-ewwel ħaġa itkolli ż-żarbun speċjali, naqbad it-transmitter u ndaħlu fil-post magħmul għalih ġo-żarbun. It-tieni pass huwa naqbad l-MP3 player tiegħi, naqbad ir-receiver u meta ndaħħal ir-receiver ġo MP3 player, MP3 player ikollu menu ġdid li tista' tissettja settings tal-ġirja. Ndaħħal l-MP3 player ġo l-strap li għandi għal idejja, l-strapja, l-strap ma' idejja, ovvjament, l-plugja headphones u issa jiena lest biex nibda l-ġirja tiegħi. Ħanibdew kif jaħdmu tal-apparat. Ħanibdew biż-żarbun. Hawnhekk f'idejha għandi żarbun speċjali semmejt li ġo suletta għandu post speċjali fejn toqgħod din. Kull m'għandi nagħmel, ndaħħal it-transmitter ġo slot tiegħu, nerġa' ndaħħal is-suletta u nilbes iż-żarbun. Issa, waqt li qed niġri, kull darba, kull pass li qed nagħmel, it-transmitter qed jibgħat informazzjoni lej l-MP3 player tiegħi li għandu receiver mqabbad miegħu. U l-MP3 player qed jirrikordjali kollox li qed nagħmel waqt il-ġirja. Kif nibda niġri wara li set jgħid kollox? Jiena fil-headphones tiegħi, waqt li qed ikun qed nisma' diski li għandi fl-MP3 player, ukoll nisma' vuċi. U din il-vuċi tibda tgħidli kemm qed naħraq kaloriji, kemm fadalli kilometri biex niġri, ukoll jekk irid inħaffef jew naqqas il-pass. You cover 3 miles in 27 minutes 48 seconds. Your average pace is 9.16 per mile. 2 miles to go. Ukoll feature tajjeb li għandu jissinkronizza ruħu mad-diski li għandi fl-MP3 għal jekk għal xi raġuni jien nibda naqqas mill-pass tiegħi għax forsi nibda ngħajja, hemm option jismu Power Song. Issa x'inhu jgħid il-Power Song? Power Song hija diska li inti tagħżel qabel ma tibda ġirja li forsi min inti meta tisma' did-diska tiġik ċertu saħħa. Għal jekk għal xi raġuni l-pass tiegħek jibda jonqos, ir-receiver jinduna u mill-ewwel jeqliblek id-diska għal dik id-diska li inti għażilt Power Song għal inti tarġa taħfef il-pass u tkompli fuq il-ġirja kif suppost. Issa lest biex nagħmel il-ġirja tiegħi. Kull mandi nagħmel erba' passi fl-istess post biex ir-receiver u transmitter jissinkronizzaw ruhom, nilbes il-headphones u nitlaq għall-ġirja tiegħi. Ciao! Mela, jiena l-estate il-ġirja tiegħi, għadu kif qali l-full headphones li bażikament għallum biżejjed, issa bħali nurikom ħaġa waħda biss, imma l-aħħar pass li nurikom mid-dar, il-laptop tiegħi. Kif spjegajt qabel, l-aħħar pass huwa san naqbad il-receiver, inneħih minn fuq l-iPod tiegħi u nikkonnektjah mal-PC tiegħi. Issa biex tagħmel din pass li tikollok internet connection għaliex għax l-informazzjoni tiegħi kollu tal-ġiri jagħmilt u tal-ġiri kollu li li nagħmel jinżamm mhux fuq il-computer tiegħi imma fuq server fuq l-internet. Ikollok username u password, titħol fuq tal-website bil-username u password tiegħek personali, taplowdja l-informazzjoni tiegħek tal-ġirja li għadek għamilt u minn hemm tista' tara l-passat tiegħek anki jekk qed nimprovja fil-ġiri tiegħi, jekk qed naġġel inqa' iktar, jekk qed naqqas fil-pass u li għandu wkoll tajjeb ħafna li huwa feature inkredibbli tal-website li jiena nista' jikkompeti man-nies mad-dinja kollha. Għax peress li huwa fuq l-internet, jien nista' nara il-pass u anki il-speed ta' nies oħrajn, nitkellmu flimkien niċċattjaw online u ngħidu eżempju smaħ nipprova nagħmlu ġirja kontra xulxin, jiena niġri hawn Malta u forsi jiġri Ingilterra. Wara nispiċċaw il-ġirja, tnejn li aħna mmorru d-dar, nikkonnettjaw fuq il-website, nitkellmu naraw kif immorru u nikkomparaw il-ġirja tagħna, nikkomparaw il-pass li użajna kemm raqna kaloriji u forsi darba oħra toħolqu competition bejnietkom, grupp nies mad-dinja kollha, di li waħda mill-features iktar potenti ta' dil transmitter receiver sistema tal-ġiri. Feature ieħor li tapplika għal-Malta wkoll ta' dal-teknoloġija ġdida hija li jiena nista' naqbad nidħol fil l-istess website, ngħidilhom fejn oħod ġo Malta, eżempju Birki Kara, u jitellali Birki Kara u ngħidlu eżempju niġri llum 4 km.
u fuq l-iskrin ipinġili it-track minn fejn nista' ngħaddi ġol lokalità tiegħi. Ħalli kuljum jien nista' nbiddel track u mhux ma niddejjaq dejjem niġri l-istess post. Kemm ngħidlu fejn ħammur niġri rum, ngħidlu kemm irid niġri, distanza u jtini track minn fejn nista' ngħaddi ġol lokalità tiegħi jew fejn ħammur għallu niġri. Kif qed naraw it-teknoloġija ma titħolx biss fid-dar, titħol anke fis-sport. Dal-gadgets żgħir ħafna aħna nistgħu nippruvjaw il-fitness tagħna mod interessanti ħafna.